L-erba' wara nofsinhar sar it-tielet dibattitu bejn il-mexxejja tal-partiti politiċi, dibattitu organizzat mill-Kunsill tal-Istudenti tal-MCAST. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ingħata merħba mill-isbaħ mill-istudenti tal-MCAST blajta tagħna lkoll. Parti sew mid-dibattitu fl-MCAST tratta il-kwistjoni tal-istipendju. Joseph Muscat jgħid li gvern ġdid iżomm l-istipendji għal studenti li jkunu qed jirrepetu sena. Irridu nagħtu inċentiv lil dawk l-istudenti illi wara li jekk ikunu weħlu minflok jikkwittjaw kollox jerġgħu jagħmlu kuraġġ u jerġgħu jkomplu jistudjaw. U biex nagħmlu hekk qegħdin ngħidu illi jekk student, jekk studenta, jekk studenta, jekk student, jekk studenta, jekk student ifalli darba iva nagħtuha ċans ta' sena oħra bi stipendju ħalli tkompli għaddej bl-istudju tiegħek. Lorenz Gonzi iżda ma qabilx u qal li bi gvern ieħor nazzjonalista studenti li jirrepetu s-sena ma jingħatawx stipendju ħlief f'każijiet li skont huwa jkunu umanitarji. Mela l-istipendju jibqa' jitħallas jekk inti tgħaddi mill-eżamijiet. Jekk inti teħel allura jkun ifisser illi l-istipendju ma tieħdux ħlief fejn ikun hemm raġunijiet umanitarji. Numru ta' studenti rrimarkaw li l-aħħar Prim Ministru li naqqas l-istipendji kien Lorenz Gonzi. Nixtieq nistaqsi lill-mexxejja jekk l-istipendji tal-istudenti mhux ser jitmessu jekk għandniex garanzija ta' dan. U dan qed ngħidu għaliex kien fl-2005 li l-istipendji tnaqsu drastikament mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U taħt Lorenz Gonzi Prim Ministru. L-istess iddikjara Joseph Muscat li min-naħa tiegħu żied li gvern ġdid iżomm u jsaħħaħ l-istipendji. Student mill-Istitut Marittimu tal-MCAST tkellem dwar il-fatt li huma jridu jħallsu 400 euro għall-uniformi meta l-istipendju tagħhom baqa' ma żdiedx. Dan fl-istess waqt li l-Prim Ministru u l-Kabinett taw lilhom infushom żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Aħna l-istudenti rridu nħallsu tal-inqas 400 euro fuq din l-uniformi. Minn barra apparat ieħor dwar is-suġġett. L-istipendju tagħna baqa' l-istess ammont. Fil-waqt li kien magħruf li inti flimkien mal-kabinett tiegħek kellkom tal-inqas 500 euro żieda ta' fil-ġimgħa. Għandek xi mistoqsija oħra ħalli niġbru tas-settur marittimu? Taħseb li din hija tmexxija bil-għaqal u tmexxija by example? Fid-dibattitu l-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar il-garanzija ta' xogħol, taħriġ u edukazzjoni għaż-żgħażagħ, proposta li saħaq li hija fattibbli anki permezz ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Din hija magħrufa bħala il-garanzija għaż-żgħażagħ. Meta proponejnija f'Mejju illi għadda kien hemm ma qabilx magħha. Illum il-ġurnata jien sodisfatt illi din ittieħdet fuq livell Ewropew u li l-Unjoni Ewropea ħadkun qiegħda tistanzja 6 biljun euro li minnu ħankunu nistgħu allura nagħmlu dan il-programm li minflok nonfqu l-flus aħna kif konna qegħdin naħsbu ħajkun hemm anke flus Ewropej għal dan kollu. Lorenz Gonzi min-naħa tiegħu qal li ser jipprova jnaqqas in-numru għoli ta' żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw billi jiftaħ l-istituzzjonijiet edukattivi għal 24 siegħa 7 ijiem fil-ġimgħa. Fi kliemu b'dan il-mod, l-istituzzjonijiet edukattivi jkunu jistgħu jiggwadanjaw minn night tariff. Illi nara l-iskejjel kollha tagħna bl-MCAST bl-Università b'kollox miftuħin 24/7, 24 siegħa 7 ijiem kuljum. U r-raġuni hija sempliċi. Biex min għal-moment fil-perjodu ta' ħajtu għadda minn diffikultà, ma setax ikompli, ma komplix jistudja, kellu problema, ma komplix fl-iskola, daħal fid-dinja tax-xogħol, irnexxa ma rnexxix, reġa' tħajjar insibu f'pajjiżna l-istituzzjonijiet kollha miftuħin għalih, anki jekk lest imur jitgħallem fis-sija ta' filgħodu, ħanesaġera ftit issa tajjeb. Għaliex?
Għax ikonna l-elettriku irħas dak il-ħin, u xek. Konċ ta'